Pontijiet magħluqa, sparar u kontroll tal-istat mill-militar huma dawn is-sitwazzjonijiet li qamu fl-istat tat-Turkija matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt meta seħħ attentat ta' kolb ta' stat. Għalkemm dan mhuwiex l-ewwel kolb ta' stat fit-Turkija, dan huwa l-ewwel wieħed taħt il-President Erdogan. Kollox beda l-ħabta tal-10 ta' bil-lejl meta numru ta' militanti ħarġu dikjerazzjoni jgħidu li ħadu l-poter tal-istat f'idejhom u għalqu l-pont ta' Bosforus. Din id-dikjerazzjoni mal-ewwel ġabet ir-reazzjoni tal-President Erdogan fejn appella l-poplu Tork sabiex jinżel fit-toroq u l-ajruporti sabiex jipprotestaw kontra l-militar. Il-President Erdogan beda jidher fuq il-mezzi għax-xandir Torok permezz ta' kollegamenti fuq il-mobiles biex jibqa' f'post sikur u beda jgħid li l-gvern qatt għandu l-kontroll. Iżda l-irvelli komplew hekk kif għall-ħabta 11 ta' bil-lejl bdew jinstemmu l-ewwel sparaturi eżattament f'Ankara ħdejn il-kwartieri ġenerali tal-Militar Tork. Dawn komplu ftit wara permezz ta' helikopter viċin tal-Palazz tal-President. Saret ukoll ħsara estensiva fuq il-Parlament Tork wara li bomba ħadet fil-viċin ħafna. Diversi vetturi tal-militar bdew jiddomnaw it-toroq tal-istat u l-vjolenza bdiet tiżdied biex s'issa huwa stmat li hemm madwar 160 persuna mejta u aktar minn 1400 persuna midruba. Għal-ħabta satejn ta' filgħodu l-Pulizija Torka bdiet tieħu f'idejha s-sitwazzjoni fil-pajjiż u bdiet tarresta numru ta' militari li sa aktar kmieni wara nofsinhar dawn laħqu 3000. Il-Gvern Tork permezz ta' ajruplan tat-tip F-16 innexxu li waqqa' helikopter tal-militar li kienet jattakka. Għal-ħabta l-5 ta' filgħodu l-President Erdogan indirizza l-partitarji tiegħu u kompla jħeġġiġhom biex jiddominaw it-toroq.